Se nitkellmu dwar il-kelma etika. Ħafna drabi meta nirriflettu fuq l-etika, ikonna f'moħħna xi ħaġa bħal kodiċi tal-etika. Issa din naturalment hija ħaġa tajba, però hija viżjoni ftit reduttiva ta' dik li hi l-etika, għaliex jekk jiena nikkonsidra l-etika f'dan id-dawl, se nifhem li l-etika għandha x'taqsam biss ma' xi regoli li jien għandi nobdi u li juruni x'm'għandix nagħmel aktarx, u forsi juruni wkoll xi ħaġa fuq x'għandi nagħmel. L-etika tinkludi in-normi, jiġifieri li jiena pereżempju ma nikdibx hija parti mill-etika. Imma l-etika hija ħafna iktar minn hekk. Ħanieħdu dal-eżempju li m'għandix nikdeb. Mela, li ma nikdibx hija parti mill-etika. Imma hija parti mill-etika wkoll, anzi hija importanti ħafna, li jien insir bniedem veritier. Jiġifieri li jiena nsir bniedem napprezza u ngħid il-verità. Issa xi tfisser din qatt ma nista' nikkodifika għal kollox, qatt ma nista' noħroġ manwal biex ngħidlek isma' aqra dal-manwal. U inti billi taqra dal-manwal ħatifhem u ħassir bniedem veritier. Le, insir bniedem veritier billi naħdem fuq innifsi, billi jiena nagħmilha ma' nies veritieri, nara x'jagħmlu, nara kif jagħmlu, kif jitkellmu, lejn xi ħarsu, u bil-mod il-mod insir iktar bħalhom billi naħdem fuq innifsi. Jiġifieri, in-normi jgħidulna biss parti minn dik li l-etika. L-etika hija ħafna iktar minn hekk. L-etika għandha x'taqsam ukoll mal-virtujiet. Mal-virtu pereżempju tal-integrità, mal-virtu tal-onestà, mal-virtu tal-verità, mal-virtu tal-imħabba. Fil-fatt bħala nsar aħna niddistingwu almenu żewġ livelli biex ngħidlek. Livell minnhom għandu x'jaqsam ma' dak li għandu li jmiss il-ħajja umana. Pereżempju, it-temperanza li tfisser illi jiena fl-użu tal-ġid materjali m'għandix neżaġera. Għandi nuża il-ġid materjali b'bilanċ, pereżempju, m'għandix niekol iż-żejjed u lanqas m'għandi niekol in-nieqes. Imma għandi niekol dak li hu biżżejjed biex jiena ngħix b'mod san. M'għandix inkun fastidjuż iż-żejjed dwar l-ikel. U mhux biss dwar l-ikel, imma dwar dak kollu li jmiss il-ħajja naturali, pereżempju l-irqat u tant affarijiet oħrajn. Jien naf il-kuraġġ, pereżempju, m'għandix inkun magħluq iż-żejjed fija nnifsi, mod li jiena ma nikkontribwix, dik tkun biża'. M'għandix inkun prużuntus jiena u sempliċement għax qiegħda f'żaqqi din naqbad u ngħidha. Il-kuraġġ tfisser li bil-qies jiena naraf kif għandi naġixxi u nitkellem mod illi nagħmel il-ġid, anki meta dan jiswieli. Jiswieli forsi anke ħażin. U l-bqija tal-virtujiet umani. Hemm ukoll il-virtujiet sopranaturali, il-virtujiet teoloġiċi bħal fidi, bħat-tama u l-imħabba. Meta nitkellmu dwar virtujiet qed nitkellmu dwar dak illi lill-bniedem jipperfezzjonawh, jagħmluh iktar bniedem. Mela allura pereżempju t-temperanza, l-kuraġġ, imma wkoll il-fidi, t-tama u l-imħabba, il-bniedem jagħmluh iktar bniedem. Mela l-etika għandha x'taqsam mal-xogħol fuq in-nifsi li jiena nagħmel permezz tal-għażliet tiegħi, ta' dak li jiena nażel li nagħmel u anki taċ-ċaħdiet tiegħi ta' dak li nażel li ma nagħmilx. Qed naħdem fuq in-nifsi jiena biex jiena nsir bniedem aħjar. U aħjar tfisser ukoll aħjar fir-relazzjonijiet. Naturalment, jekk inkun bniedem ta' temperanza, bniedem ta' kuraġġ, bniedem ta' mħabba, inkun aħjar fir-relazzjonijiet tiegħi. Jiġifieri l-etika hija xi ħaġa li jiena qed naħdem fuq in-nifsi u fl-istess ħin qed noħloq l-ispazju u anki l-opportunitajiet biex ħaddieħor jaħdem fuq innifsu, taħdem fuq anfisha. Parti mill-etika jew wkoll il-ħsieb ta' ħaddieħor li d-dinja il-ħajja ma tibdix u tieqaf miegħi, anzi. Jiġifieri, meta qed nitkellmu dwar l-etika, qed nitkellmu fuq dak li m'għandix nagħmel. Jiġifieri, nistgħu nitkellmu fuq normi etiċi li qatt m'għandi nagħmilhom, ngħidu aħna, qatt m'għandi nikdeb. Qatt m'għandi jinnaf nagħmel adulterju, daw qatt m'għandi nagħmilhom, qatt m'għandi noqtol lil xi ħadd innoċenti, qatt m'għandi nagħmilhom daw.
Però qed nitkellmu wkoll fuq l-iżvilupp tal-bniedem biex il-bniedem isir aktar bniedem u biex il-bniedem ma jieħux toroq li huma folots, pereżempju, ir-reba, illi fl-aħħar mill-aħħar ma jagħmluhx aktar bniedem imma anzi jirvinawh bħala bniedem. Jiġifieri l-etika ma tħares biss lejn dak li hu negattiv dwar dak li m'għandix nagħmel, imma tħares lejn il-pożittiv dwar dak illi għandi niżviluppa fija biex inkun iżjed u iżjed bniedem.